Jekk il-Maltin u l-Awċini jafdawni bil-vot tagħhom qed nintrabat li nibqa' viċin in-nies, nibqa' mmur house visits fost in-nies, nisma' l-problemi tagħhom. Dan sostnieh il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla illi wiegħed il-lealtà tiegħu lejn il-poplu Malti u Awċi la darba jingħata l-fiduċja biex jirrappreżenta lil poplu fuq bażi Ewropea. Frank Psajla saħaq illi mhux beħsiebu jieqaf u se jxammar il-kmiem biex jirrappreżenta lin-nies bl-aħjar mod possibbli. Waqt li kien qed jindirizza attività soċjali tard it-tnejn fil-għaxija, Frank Psajla tenna l-importanza li politiku jisma' l-problemi ta' kull persuna. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal illi Frank Psajla ta' kollox għal pajjiżna f'dan il-mument mill-aktar importanti u qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jinżel man-nies biex jisma' dwar dak kollu li qegħdin ibatu minnu kif fil-fatt tagħmel Frank Psajla. Fil-messaġġ li għadda f'din l-attività, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-kampanja negattiva tas-soċjalisti f'Malta u insista illi mill-bidu sa tmiem Muscat irrid li kollox idur madwaru. L-attività kienet indirizzata wkoll mill-viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo u David Agius kif ukoll mis-sindku tas-Siġġiewi Alessia Psajla Żammit.